Bejn l-erba u l-ħamis instabu 4 każijiet ġodda ta' Covid-19 f'pajjiżna fil-waqt li fiequ 8 persuni minn dan il-virus. Il-każijiet attivi komplew jinżlu sabiex issa l-ammont huwa dak ta' 65. L-ammont kollu ta' każi sissa minn Marzu tal-2020 żdied għal 30,520 fil-waqt li dawk li fiequ mill-virus huma 30,036. Fortunatament fl-aħħar sigħat ma kienet irreġistrata l-ebda mewta kaġun tal-Covid-19 biex bekk l-ammont ta' mwiet pajjiżna baqa' 419. Sal-jum tal-erba l-ammont ta' persuni li tlaqmu b'mod sħiħ kienu l-fuq minn 195,856. L-erba waqt intervista li kella ma' Times of Malta, il-professur Charmaine Gawci stqarret li minkejja li Malta laħqet il-herd immunity dan ma jfissirx li l-pandemija waslet fit-tmiem. Having herd immunity is a big milestone because you can see the impact of it and the reduction in the transmission in the community, but it's not the end. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika stqarret li l-ilbies tal-maskri ser ikompli anke wara l-ewwel ta' Lulju kemm għal dawk li ma tlaqmux u anke għal dawk li jkunu fil-kumpanija ta' nies li ma tlaqmux. Dan fil-waqt li l-ilbies tal-maskra ser jibqa' obbligatorju għal meta wieħed ikun fi gruppi ta' aktar minn 2. Il-Professur Gawci tenniet li jekk ikunu ma' adulti li ħadu l-vaċċin, tfal li għandhom 11 sena jew anqas m'għandhomx bżonn jilbsu l-maskra. Fil-waqt li nisa li qed jistennew tarbija għandhom jibqgħu jagħmlu użu mill-maskra għas-sigurtà tagħhom.